U wara li rajna dak is-servizz se ninaqdu issa f'kollegament live ma' Ivan Brinkat, ir-raġel li qabad fuq il-filmat il-mument li fih tqaċċat il-ħabel li kienet jorbot lil din il-koppja waqt li kienu parakiting. L-ewwel nett insellimlek Ivan u nilqak f'Net News. Inti kont ladira fil-ħin tal-inċident. X'ġara eżattament? Għal-ħabta tal-ofsinar konna għedin nomu fuq il-bajja tal-adira, rajna temp jiswitu jissaħħab daqqa waħda, għam ħafna riħ, provajna niskennu fil-wieħed mill-ristoranti li hemm fuq ix-xatt fuq il-bajja tal-Melliħa u kien hemm il-parakajt li kien imwaħħal ma' dajsa. Dajsa bdiet tiġġibed, il-parakajt bida jiġbed il-dajsa għal fuq ix-xatt, ħafna nies ukoll, ħafna ġiel nizlu jippruvaw jgħinu lil dan li kienet fuq id-dajsa biex inniżel il-parakajt u għamlu minn kollox. Nibda waħda żżid ħafna ir-riħ u l-parakajt inqalat minn malwaj li kienet tiħel mad-dajsa. Fortunatament, il-rest tal-bambin, il-parakajt minn flok tela l-fuq u ma nafx seta jġrilhom il-nies niżel l-isfel u niżlu fuq xi sinda u ma stafejna xin ma tantx weġġa. U mbagħad l-ambulanza. Grazzi ħafna Ivan li kont magħna u samt din l-esperjenza.